Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej: Intom li bikom laċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus ejjew ixtru u kulu b'xejn. Inbitu ħalib bl-ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bi kelbnin. Għatuni widen u wersqu lejja. Isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mwiegħda lil David. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Għajnejn kulħadd taħarsu lejk, mulej, u inta tihom l-ikel f'waqtu. Inti ftaħ idejk u xxabba l-kulħadd bil-ġid. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. Imma f'dan kollu, aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għaxina żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-qawwiet, l-żmien tissa u l-għada li ġej, la setat, l-għoli u lanqas il-fond u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta sama l-aħbar tal-mewt ta' Ġwann il-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet. X'inniżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'insar fil-għaxija, id-dixxipli tiegħu resqu lejhu qalulu: Dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom: M'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. Huma qalulu: Hawn m'għandniex li f'5 ħobżiet u 2 ħutiet? Ġibuhom li hawn. qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Rafajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tawhom lid-dixxiepli u d-dixxiepli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal u mlew bihom 12 qoffa u kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra n-nisa u t-tfal. Tanu 18 il-ħadd matul is-sena u l-qari ta' din il-ġimgħa jallimna x'in il-grazzja. Alla u grazzja u jagħtina l-imħabba u l-ħajja mingħajr ma jitlobna xejn lura. L-imħabba ta' Alla ma tpoġġix kundizzjonijiet u ma jaqafx iħobbna għax nagħmlu xi ħaġa ħażina u ma jħobbniex iżjed għax inkunu għamilna t-tajjeb u jsejħilna għax irid jagħtina l-ħajja tiegħu. Il-mulej jgħid: Intom li bikom laċ ejjew għall-ilma. Ejjew ixtru u kulu b'xejn. Id-dinja mhux hekk timxi. Jekk trid xi ħaġa ikollok tixtriha. Jekk xi ħadd iweġġek, weġġgħu lura. Aħna ngħidu li jekk nimxu bil-fer. Imma Alla jħobbna iżjed milli hu fer. Tin ħaġa tal-għaġeb u diffiċli biex nemmnuha u jħobbna mqar jekk aħna sallabnieh. Fit-tieni qari San Pawl jikteb: Jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġli u l-ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla
li deret fi Kristu Ġesu Siedna. Alla u grazzja, u ħadd ma jista' jnaqqas minn din l-imħabba tiegħu għalina? Hemm ħafna affarijiet li jitlu fin-nofs u jfixkluna milli nħobbu lill-oħrajn? Iweġġewna, inweġġewhom lura, jikdbu, nikdbu aħna wkoll, jagħmlu għażliet ħżiena, aħna wkoll nagħmlu l-istess. Il-grazzja ta' Alla jikbar minn kull ħaġa oħra li tista' tifridna mill-oħrajn. U allura ma nistgħu qatt ninfirdu minnu. Nistgħu nwarbuh billi nagħmlu dnub, imma anki hemm Alla hu mħabba u jħobbna għal dejjem. Meta salbet lil Ġesu, id-dinja qalet le għall-imħabba ta' Alla, ilqgħu min jurina li l-grazzja ta' Alla bil-wisq akbar mill-le tad-dinja. Fil-Vanġelu naraw kif Ġesu jkattar il-ħobżiet u l-ħutiet biex jitma' folol sħaħ ta' nies. Huwa jħobbna u meta nagħtu mħabbitna lill-oħrajn u jerġa' jimliena bimħabbtu, il-grazzja tiegħu tikber fina, mhux għax immeret jgħinija aħna imma għax ir-rigal li rċivejna nkunu qsamnieh mal-oħrajn u hekk qalbna tkompli titwessa aktar. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!